Matul il-pontifikat tiegħu, il-Papa Benedittu XVI ippubblika enċikliċi dwar tnejn mit-tliet virtujiet teologali. Waħda kienet Deus Caritas Est dwar l-imħabba u l-oħra Spe Salvi dwar it-tama. Fis-snin ta' wara, bosta stennew enċiklika oħra dwar il-fidi. U għalhekk, meta fil-11 ta' frar 2013 huwa ħabbar id-deċiżjoni tiegħu li jħalli postu għal Papa ġdid, bosta ħasbu li din it-tielet enċiklika kienet se tintilef. Imma l-Papa Franġisku maħtur wara Benedittu sab illi l-predeċessur tiegħu kien diġà kważi temm l-ewwel abbozz ta' enċiklika dwar il-fidi. U hekk iddeċieda li wara li jkun żied il-kontribut personali tiegħu l-enċiklika dwar il-fidi miktuba ħafna minnha minn Benedittu kellha tkun pubblikata. Huwa stqar inħossni profondament grat u fil-għaqda ta' aħwa fi Kristu qiegħed nieħu mix-xogħol prezzjuż tal-Papa Benedittu fil-waqt li nżid xi ħaġa oħra. Meta fid-29 ta' Ġunju 2013 kienet finalment pubblikata bil-firma u l-awtorità tal-Papa Franġisku, l-enċiklika ġdida kien fiha introduzzjoni, 4 kapitli u konklużjoni qasira. Għalhekk b'dana kollu f'moħħna tajjeb wieħed jiftakar ukoll li din l-enċiklika dwar il-fidi trid tinqara f'rabta ma' dak li kien kiteb Benedittu XVI fl-ewwel enċikliċi tiegħu dwar l-imħabba u dwar it-tama. L-isem tal-enċiklika Lumen Fidei li tfisser id-dawl tal-fidi juri minnu fih il-messaġġ ewlieni li rridu jwasslu kemm il-Papa Emeritu Benedittu XVI kif ukoll il-Papa preżenti Franġisku. Ġesu huwa d-dawl tad-dinja u kull min jemmen fih ma jintilifx. Għalhekk il-fidi hija qabel xejn l-esperjenza ta' min jemmen mal-persuna ta' Ġesu Kristu. Huwa proprju għalhekk li d-dawl tal-fidi li huwa Kristu idawwa l-eżistenza kollha tal-bniedem u jgħinu jara fit-tajjeb mill-ħażin. U dana speċjalment illum meta l-fidi hija meqjusa bħala illużjoni. Illum jgħid il-Papa hawn min jaħseb li d-dawl tal-fidi kien tajjeb biss fil-qedem u li fi żminijietna meta l-bniedem jiftaħar bir-raġuni li għandu id-dawl tal-fidi ma jiswa xejn. Allura, f'dan is-sens, il-fidi tidher bħala dawl qarrieq li ma kienx iħalli lill-bniedem jikkultiva it-taħbit għall-għarfien. Hemm min jaħseb li hemm biss lokal fidi fejn ir-raġuni ma tistax iddawwal u fejn il-bniedem ma jistax ikollu ċertezzi. Hekk il-fidi tidher bħala qabża fil-vojt li nagħmluha fid-dlam u li mmexxin biss minn sentiment ta' qama. Iżda ftit beda jidher li d-dawl ta' raġuni ħilsa ma jseħħlux idawwa lil ġejjieni biżżejjed. U fl-aħħar huwa jibqa' fid-dalma tiegħu stess u jħalli lill-bniedem fil-biża' ta' dak li mhux magħruf. Għalhekk jeħtieġ jikteb il-Papa li malajr nirkupraw il-karattru tad-dawl propju tal-fidi għaliex meta l-fjamma tal-fidi tintefa' id-dwar l-oħra wkoll jitilfu is-saħħa tagħhom. Id-dawl tal-fidi infatti għandu karattru waħdini għax għandu l-ħila idawwal l-eżistenza kollha tal-bniedem. Hija l-konvinzjoni tal-fidi li tkabbar il-ħajja u tagħmilha sħiħa. Hija fidi ċċentrata fuq Kristu u fuq il-qawwa tal-grazzja tiegħu. Dan ifakkarna fil-kliem li Kristu qal lil Pietru: jiena tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Imbagħad talbu biex iwettaq lil ħutu. Dan juri
L-nisrani ma jistax iżomm il-fidi għalih waħdu. Il-fidi tiegħu trid tkun mezz biex issaħħaħ il-fidi tal-oħrajn. Il-Knisja ma tistenniex li l-fidi noħduha bħala fatt skuntat, għaliex dan huwa don ta' Alla li jrid ikun mantnut u mqawwi biex jissokta imexxina fit-triqtna. Il-virtujiet teologali tal-fidi, tat-tama u tal-imħabba bejniethom isawru il-mixja nisranija lejn għaqda sħiħa ma' Alla. Jistaqsi l-Papa: kif inhi triq li l-fidi tiftaħ qudiemna? Min fejn jiġu id-dawl qawwi tagħha li jdawwa l-mixja ta' ħajja qammiela li tirnexxi u li tagħti l-frott? It-tweġibiet għal dawn id-domandi jibda biex jitkellem dwarhom fl-ewwel kapitlu. Wieħed ma jista' qatt jitkellem dwar il-fidi jekk ma jsemmix lil Abram, li huwa meqjus bħala l-missier ta' dawk kollha li jemmnu. Abram lil Alla ma raħx, imma sema leħnu. B'dan il-mod il-fidi tiegħu tieħu karattru personali. Fil-ġrajja ta' Abram, Alla jidher li mhux Alla ta' post li trid tfittxu biss fuq il-muntanja, li trid tmur xi pellegrinaġġ jew xi post imqaddes ieħor biex issibu. Lanqas ma hu Alla marbut ma' xi żmien speċifiku. Imma fil-ġrajja ta' Abram, Alla huwa Alla ta' persuna, Alla ta' Abram, Alla ta' Isakk, Alla ta' Ġakobb. Fil-ġrajja ta' Abram nilmħu s-sejħa li tiġi dejjem l-ewwel mingħand Alla u li hija sejħa għal relazzjoni ta' imħabba. Alla li jħobb jistieden lill-bniedem biex iħobb huwa wkoll. Imbagħad nilmħu wkoll il-wegħda jew il-patt li Alla jagħmel ma' Abram. Din hija stedina għal relazzjoni ta' tama. Alla li jagħmel wegħda u l-bniedem mistieden jittama f'Alla li se jtemm il-wegħda tiegħu. L-iva tal-bniedem hija t-tweġiba tiegħu għall-istedina t'Alla. Din hija l-fidi. Għalhekk il-fidi tikkonsisti kemm fil-fedeltà ta' Alla lejn il-bniedem, kif ukoll fl-iva tal-bniedem lil Alla. Imma l-inizjattiva dejjem ġejja minn Alla. Infatti il-bniedem li jemmen jieħu l-qawwa tiegħu meta jerħi ruħu f'idejn Alla fidil. Interessanti ninnutaw kif f'Abram il-fidi hija marbuta mal-paternità ta' Alla ħallieq li minna joħroġ il-ħolqien. U Alla li hu missier fl-imħabba tiegħu isieħeb lil Abram f'din il-paternità. Jagħmlu missier ta' ġens kbir. Mill-patriarki joħroġ il-poplu ta' Iżrael. Min fidi personali ta' bniedem wieħed, il-fidi tiżviluppa f'waħda komunitarja ta' poplu sħiħ. Min fidi f'Alla ħallieq li jagħti il-paternità issa hija wkoll fidi f'Alla ħellies li jsalva. Fil-poplu ta' Iżrael naraw it-tiġrib tan-nuqqas ta' twemmin li fih il-poplu waqa' diversi drabi. Hawn il-maqlub tal-fidi jidher bħala idolatrija. L-idolu huwa biss skuża biex inqiegħdu lilna infusna fiċ-ċentru tar-realtà. U hekk naduraw mhux lil Alla imma l-opra ta' jdejna. Il-poplu huwa spiss dajjef u jaqa'. Spess jitbiegħed mill-patt tal-wegħda u allura ma jkunx jista' jara lil Alla. U hawn jidħol il-medjatur. Fit-Testament il-Qadim naraw lil Mosè li jitkellem ma' Jaħwe u jwassal lill-poplu r-rieda t'Alla. Illum il-bżonn ta' xi ħadd bejna u bejn Alla idejjaqna. Imma l-medjazzjoni mhijiex xkiel, iżda ftuħ fil-laqgħa tagħna mal-oħrajn. Permezz tal-medjazzjoni ħarsitna tinfetaħ lejn verità akbar minna. Sa mit-Testament il-Qadim stess, il-fidi ta' Abram
hija waħda orjentata lejn Ġesu. Kien Ġesu nnifsu li qal Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara il-jum tiegħi. Raħ u feraħ. L-akbar prova tal-fedeltà tal-imħabba tal-Alla lejn il-bniedem hija l-mewt ta' Kristu nnifsu. U meta aħna l-insara nistqarru il-mewt u l-qawmien ta' Kristu, aħna nkunu xhieda ta' din il-fedeltà divina magħna l-bnedmin. Imma meta għandu l-fidi, ma jħares biss lejn Ġesu, iżda jħares ukoll lejn il-ħwejjeġ l-oħra kollha bil-mod kif jaħsibha Ġesu. Li tħares minn għajnejh ifisser li taqsam miegħu il-mod kif jaħsibha hu. Din hija l-fidi li ssalvana. U hawn tinsab il-qalba tal-polemika li San Pawl kellu mal-Fariżej. Fid-diskussjoni fuq is-salvazzjoni bil-fidi jew inkella bl-emejjel tal-liġi, San Pawl jiġħad l-atteġġament ta' min irid jiġġustifika lilu nnifsu quddiem Alla permezz tal-emejjel tiegħu. Jistaqsi, inti x'għandek li ma kienx mogħti lilek? Għan-nisrani li jemmen mhux hu jgħix, imma Kristu jgħix fih. Mhux hu jaħdem, imma Kristu jaħdem permezz tiegħu. B'dan il-mod, għax Kristu huwa kollox f'kulħadd, għax huwa fina u aħna fih, allura il-fidi tikseb dimensjoni ekleżjali. Aħna l-koll ġisem wieħed, il-ġisem ta' Kristu. Imma l-iskop ta' din ix-xbija Pawlina mhux li tagħmel min jemmen biss parti minn total bla isem. Għal San Pawl min jemmen mhux bħal ingranaġġ żgħir f'magna kbira. F'din ix-xbija tiegħu rridu nilmħu l-għaqda vitali ta' Kristu ma' dawk li jemmnu u ta' dawk li jemmnu bejniethom. L-insara huma wieħed mingħajr ma jitilfu l-individwalità tagħhom. Fit-tieni kapitlu l-enċiklika tibda titratta dwar ir-rabta bejn il-fidi, il-verità u l-imħabba. Il-fidi teħtieġ il-verità jgħid il-Papa, inkella tibqa' ħrafa sabiħa. U din ir-rabta tal-fidi mal-verità hija meħtieġa llum aktar minn qatt qabel minħabba l-kriżi tal-verità li ninsabu fiha. Mill-banda l-oħra, il-fidi hija marbuta wkoll mal-imħabba għaliex l-imħabba nfisha twassal għad-dawl. Anzi, il-fidi titwielet meta aħna nirċievu l-imħabba t'Alla li tbiddilna minn ġewwa u tagħtina għajnejn ġodda biex naraw ir-realtà. U hekk kif l-imħabba teħtieġ il-verità, hija wkoll il-verità li teħtieġ l-imħabba. Imħabba u verità ma jistgħux jinfirdu minn xulxin. Dan jidher ċar mill-kunċett Bibliku tal-fidi. Jgħidilna San Pawl fl-ittra tiegħu lir-Rumani li l-fidi tiġi mis-smigħ. Rajna wkoll aktar qabel kif Abraham innifsu li l-Alla ma raħx imma sema leħnu. L-għarfien marbut mal-kelma huwa dejjem għarfien personali li jara fil-leħen, jinfetaħ għalih b'mod ħieles u jimxi warajh fl-ubidjenza. Il-fidi barra minn dan hija għarfien marbut mal-mixja ta' żmien li l-kelma teħtieġ biex titlissen u għarfien li wieħed jitgħallmu biss f'mixja u f'dixxipolat. Is-smieħ jgħin biex tissawwar tajjeb ir-rabta bejn għarfien u imħabba. Madankollu, fejn jidħol l-għarfien tal-verità, is-smieħ kien kultant imqiegħed f'kuntrast mal-viżjoni. Imma l-fidi hija marbuta wkoll mal-itara. Kultant is-sinjali ta' Ġesu jimxu qabel il-fidi. Dan narawh pereżempju bħal fil-każ tal-qawmien tal-Lażru mill-mewt fejn kienu bosta dawk li emmnu f'Ġesu wara li raw dan is-sinjal. Irridu nitilqu mill-persuna konkreta ta' Ġesu li narawh u nisemgħuh. Huwa l-kelma magħmula bniedem li tiegħu aħna rajna l-glorja.
Alla lilna l-ewwel messna bl-inkarnazzjoni ta' Ibnu stess. Illum qed jerġa' jmissna mill-ġdid bis-sagramenti. Il-fidi nisranija billi xxandar il-verità sħiħa ta' Alla u tiftaħ l-qawwa ta' din l-imħabba tasal fiċ-ċentru l-aktar profond tal-esperjenza ta' kull bniedem. U hekk fidi u raġuni jistgħu iqawwu lil xulxin. Sfortunatament illum il-verità hija spiss meqjusa bħala waħda suġġettiva tal-individwu. Verità komuni tbeżżana għaliex nidentifikawha ma' impożizzjoni intransiġenti u totalitari. Imma verità ta' mħabba mhijiex verità li timponi ruħha bil-vjolenza, mhijiex verità li tattan lill-individwu. Id-dawl tal-fidi f'Ġesu idawwal ukoll il-mixja ta' daw kollha li għadhom qed ifittxu lil Alla. Lill-insara dan jagħtihom l-opportunità li joffru kontribut fid-dialogu ma' diversi reliġjonijiet l-oħra. Il-bniedem reliġjuż jinsab f'mixja u jrid ikun lest li jitħalla jitmexxa. Irid ikun lest joħroġ minnu nnifsu biex isib lil Alla li dejjem jaġġibna. Aħna nistgħu naraw xbija ta' dan it-tiftix fil-maġi li ħallew lilhom infushom jitmexxew mid-dawl tal-kewba. Min jibda jimxi biex jagħmel it-tajjeb ikun diġà resaq lejn Alla. Il-fidi hija marbuta wkoll mat-teoloġija. Billi l-fidi hija dawl hija tistedinna nidħlu fiha biex nesploraw dejjem aktar ix-xefaq li jdawwal u hekk narfu aħjar dak li nħobbu. Hekk minn dix-xewqa titwielet it-teoloġija nisranija. It-teoloġija mela mhijiex biss kelma dwar Alla, iżda qabel xejn hija akkoljenza u tiftix ta' intelligenza aktar profonda ta' dik il-kelma li Alla jagħtina. It-teoloġija hija għall-qadi tal-fidi tal-insara. Bl-umiltà hija tħares u tidħol fil-fond ta' twemmin ta' kulħadd, speċjalment tal-aktar nies sempliċi. Imbagħad hemm il-Maġisteru tal-Knisja li mhux limitu għall-libertà tat-teoloġija, imma jagħtiha iċ-ċertezza li fl-istudju u t-tiftix tagħha tkun qed tittieħed il-kelma ta' Kristu fi sħuħija kollha tagħha. Fit-tielet kapitlu ta' din l-enċiklika naraw kif għalina li nemmnu fi Kristu il-Knisja hija il-fidi tagħna. Fih dan il-Knisja il-kelma li tasal għandna issir tweġiba, issir stqarrija tal-fidi u hekk tinstema' l-oħrajn hija u tistedinhom jemmnu huma wkoll. Minn ħdan il-Knisja id-dawl ta' Kristu irid jiddif bħal fmera fuq wiċċ l-insara u hekk jixteret. B'hekk il-fidi tasal permezz ta' katina ta' xhieda. Il-fidi mhijiex biss għażla individwali, imma min natura tagħha stess tinfetaħ għall-aħna. Dan iseħħ dejjem fih dan l-għaqda tal-Knisja. Mudell perfett ta' din l-għaqda insibuh fit-Trinità Qaddisa. Għaliex l-imħabba ta' Alla mhijiex biss relazzjoni bejn missier u iben, bejn jien u int, imma fl-ispirtu hija wkoll aħna. Hija komunjoni ta' persuni. Fil-komunità nisranija, il-fidi mhux biss kontenut emnut u trasmess lill-oħrajn, imma wkoll ċelebrazzjoni bejn dawk li jemmnu. Iċ-ċelebrazzjoni tal-fidi isseħħ fis-sagramenti li jiġu ċelebrati fil-liturġija tal-Knisja. U hekk kif is-sagramenti huma sagramenti tal-fidi, jeħtieġ ukoll jingħad li l-fidi għandha struttura sagramentali. Is-sagrament waqt li juri dak li jidher u li hu materjali jinfetaħ għal misteru tal-Etern. L-ewwel trasmissjoni tal-fidi issir bil-magħmudija u tkompli tissaħħaħ bis-sagramenti l-oħra. Imma bla dubju ta' xejn l-aqwa tifsira tan-natura sagramentali tal-fidi hija l-Ewkaristija. B'din iċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti
Il-Knisja titrasmetti dak li temmen kemm fiċ-ċelebrazzjoni infisha, imma wkoll bl-istqarrija tal-fidi. F'din l-istqarrija li nsibuha fil-kredu, min jemmen huwa mistieden jidħol fil-misteru li jistqar u jħalli lilu nnifsu jinbidel minn dak stess li jistqar. Żewġ elementi essenzjali fit-trasmissjoni fidila tal-memorja tal-Knisja huma l-ewwel it-talba tal-missierna għax fiha n-nisrani jitgħallem jaqsam l-istess esperjenza spiritwali ta' Kristu u jibda jara bl-għajnejn ta' Kristu. U t-tieni huma l-10 kmandamenti, id-dekalogu, li mhux ġabra ta' preċetti negattivi, iżda ta' indikazzjonijiet konkreti biex noħorġu mid-deżert tal-jien u nidħlu fi dialogu ma' Alla. L-għaqda tal-Knisja fi żmien u fl-ispazju marbuta ma' l-għaqda tal-fidi. Ġisem wieħed, ruħ waħda, fidi waħda. Il-fidi hija waħda l-ewwel nett minħabba l-għaqda ta' Alla magħruf u mistqar. L-artikli kollha tal-fidi jirreferu għalih. Il-fidi hija waħda li xiddur fuq mlej wieħed, fuq il-ħajja ta' Ġesu. Il-fidi hija waħda għaliex taqsam u tieħu minnha l-Knisja kollha li hi ġisem wieħed u spirtu wieħed. U għax il-fidi hija waħda, din għandha tkun mistqarra fis-safa kollu u fis-sħuħija kollha tagħha. Ma nistgħux mill-fidi tagħna nażlu biss dak li joġobna u nħallu dak li ma jdoqqilniex. Għax l-artikli kollha tal-fidi huma marbutin f'għaqda sħiħa bejniethom. Jekk niċħdu wieħed minnhom, anke minn dawk li jidhru anqas importanti, inkunu nħassru kollox. Kull żmien jista' jsib punti ta' fidi eħfef jew itqal biex jintqalu. Għalhekk hi importanti l-għassa biex jixxandar id-depożitu kollu tal-fidi universali, kattolika, għaliex id-dawl tagħha jikber biex idawwa l-univers kollu u l-istorja kollha. U bħala servizz tal-unità tal-fidi u għax-xandir sħiħ tagħha, il-mulej tal-Knisja id-don tas-suċċessjoni apostolika. Fir-raba' kapitlu il-Papa jikteb li l-fidi mhix biss mixja, mija wkoll bini. Hija t-tħejjija ta' post li fih il-bniedem jista' jgħammar flimkien mal-oħrajn. Turina kemm jistgħu jkunu sodi r-rabtiet bejn il-bnedmin meta Alla jkun preżenti f'nofshom. Il-fidi mhijiex biss solidità ġewwenija jew konvinzjoni stabbli ta' min jemmen. Hija iddawwal ukoll ir-rabtiet bejn il-bnedmin għaliex titwielet mill-imħabba u tirrifletti l-imħabba infissa ta' Alla. Il-bennej ta' dan il-post mhuwiex il-bniedem, iżda Alla nnifsu u li tista' tafdah jagħti lill-bnedmin belt li tista' tafdah. Bis-saħħa tar-rabta tiegħu mal-imħabba, id-dawl tal-fidi jidħol fil-qadi konkret tal-ġustizzja, tad-dritt u tal-paċi. Għaliex il-fidi titwielet mill-laqgħa mal-imħabba oriġinarja ta' Alla li fih jidhru t-tifsira u t-tieba ta' ħajjitna. Allura bil-fidi nistgħu nifhmu aħjar il-binja ta' rabtiet umani fejn il-pedament u d-destin huma falla u f'imħabtu. Hekk il-fidi issir servizz għal ġid komuni. F'din is-soċjetà l-ewwel ambjent li fih il-fidi iddawwal il-belt tal-bnedmin huwa fil-familja. Fl-għaqda stabbli tar-raġel u l-mara fi żwieġ. Imħabbithom hija sinjal ċar tal-preżenza tal-imħabba ta' Alla. Mill-għarfien u l-aċċettazzjoni tal-ġmiel tad-differenza sesswali li biha l-miżewġin jistgħu jingħaqdu f'ġisem wieħed huma għandhom ħila inislu ħajja ġdida li tkun wirja tat-tieba tal-ħallieq, tal-erf tiegħu u tal-pjan tiegħu ta' mħabba. Imwaqfin fuq din l-imħabba
Raġel u mara jistgħu iwedu l-xulxin l-imħabba reċiproka tagħhom b'ġest li jħaddan il-ħajja kollha waqt li jfakkar f'ħafna aspetti tal-fidi tagħhom. Il-weda ta' mħabba li tkun għal dejjem hija possibbli meta wieħed jaraf li hemm pjan akbar mill-proġetti tiegħu. Huwa dan li jsostnina u li jħallina nagħtu l-ġejjieni kollu lil persuna maħbuba. Il-fidi mbagħad tgħinna nilqgħu fil-profondità u l-għana kollu tiegħu it-tnissil tal-ulied. Għax taraf fih li mħabba ħallieqa li tingħatalna u tħalli f'idejna l-misteru ta' bniedem ġdid. Fil-familja, il-fidi issieħeb l-etajiet kollha tal-ħajja, ibda mit-tfulija. It-tfal jitalmu jafdaw fl-imħabba tal-ġenituri tagħhom. Il-ġenituri jikkultivaw prattiċi komuni ta' fidi fil-familja li jsieħbu l-maturazzjoni tal-fidi ta' uliedhom. Iż-żgħażagħ ukoll għandhom iħossu l-attenzjoni tal-familja u tal-komunità ekleżjali u ta' kemm dawn huma qrib fil-mixja tagħhom biex ikattru l-fidi. Il-fidi mhijiex kenna n-nies bla kuraġġ, iżda ġġib il-qudiem il-ħajja tagħna. Iturina sejħa kbira li hija l-vokazzjoni għall-imħabba li tiżgura li din l-imħabba hi waħda li tista' tafda, li wieħed jaqbillu jingħata lilha għax is-sies tagħha jinsab fil-fedeltà ta' Alla u din hi aqwa minn kull djufija tagħna. Imbagħad mill-familja il-fidi issir dawl biex iddawwa lis-soċjetà kollha. Min esperjenza ta' paternità jew maternità ġejjin mill-ħnina ta' Alla hija titwessa f'mixja ta' fraternità. Diversi drabi saru sforzi biex tinbera il-fraternità universali bejn il-bnedmin, imsejsa biss fuq l-ugwaljanza tagħhom. Imma bil-mod fimna li din il-fraternità meta minna titneħħa referenza għal missier wieħed komuni ma tistax iżżomm. Hija turina li mħabba ta' Alla ħallieq il-fidi iġġelna nirrispettaw aktar in-natura u narfu fiha grammatika miktuba minn Alla. Fil-fidi nistgħu naraw mhux biss sempliċi ambjent imma dar fdata f'idejna biex nikkultivawha u nħarsuha. Il-fidi tgħinna insibu mudelli ta' żvilupp li mhumiex imsejsa biss fuq l-utilità u l-qlieħ, iżda li qisu l-ħolqien kollu bħala don li għalih aħna l-koll midjunin. Il-fidi tallimna nażlu forom ġusti ta' gvern, fil-waqt li narfu li kull awtorità tiġi minn Alla biex tkun l-qadi tal-ġid komuni. Il-fidi titlob ukoll il-possibilità tal-maħfra li ħafna drabi teħtieġ iż-żmien, it-taħbit, is-sabar u l-impenn. Il-fidi hija qawwa li tfarraġ fid-dbatija. Fis-sija tat-tiġrib, il-fidi ddawwalna u sewwa sew fid-dbatija u d-djufija tagħna naraw ċar kif aħna qegħdin inxandru lil Mulej Ġesu u mhux lilna nfusna. In-nisrani jaf li d-dbatija ma tistax titneħħa, iżda tista' tingħata tifsira, tista' issir qatt ta' mħabba, telqien f'idejn Alla li ma jħalliniex. U b'dan il-mod issir pass fit-tkattir tal-fidi u tal-imħabba. Saħansitra l-mewt tidher imdawla u tista' tkun majxa bħala l-aħħar sejħa tal-fidi. L-aħħar u itlaq minn artek. Id-dawl tal-fidi ma jnessiniex id-batijiet tad-dinja. L-bniedem li jbati Alla ma jagħtihx raġunament li jfissirlu kollox, iżda jagħtih tweġiba tiegħu famla ta' preżenza li ssieħeb. Id-batija tfakkarna li l-qadi tal-fidi bris il-ġid komuni huwa dejjem qadi ta' tama li tħares il-qudiem. Għax taf li huwa biss minn Alla, mill-ġejjieni li jiġi minn Ġesu l-xost li s-soċjetà tagħna tista' issib sisien sodi li jibqgħu. Fil-konklużjoni ta' din l-enċiklika, il-Papa Franġisku jurina kif f'Marija Om Ġesu il-mixja tal-fidi tat-Testament il-Qadim ingħaqdet mal-mixja tagħha wara Ġesu u jien ħallietu jbiddilha fih fil-waqt li daħlet fil-ħarsa propja ta' liben ta' Alla magħmul bniedem. Minħabba r-rabta tagħha ma' Ġesu,
Marija hija marbuta b'mod sfiq ma' dak li nemmnu, għaliex fiċ-ċentru tal-fidi tagħna tinsab l-istqarrija li Ġesu huwa l-iben ta' Alla imwieled minn mara li b'don tal-Ispirtu Santu jagħmel lilna wkoll ulied adottivi. L-aħħar kelmiet tal-Papa Franġisku fl-enċiklika Lumen Fidei huma talba lil Marija, Omm il-Knisja u Omm il-fidi tagħna. Ejn ja Omm il-fidi tagħna, iftħilna smigħ tagħna għall-kelma biex narfu il-leħen ta' Alla u s-sejħa tiegħu. Għajjem fina x-xewqa li nimxu warajh, aħna u ħerġin minn artna u nilqgħu il-weda tiegħu. Ejna biex inħallu mħabtu tmissna, biex inkunu nistgħu immissuh bil-fidi. Ejna nafdaw fih bisħieħ, nemmnu fi mħabtu fuq kollox fil-waqtiet ta' tribolazzjonijiet u fis-salib, meta l-fidi tagħna tissejjaħ biex timmatura. Iżra fil-fidi tagħna lena tal-irxoxt, fakkarna li min jemmen qatt huwa waħdu. Għallimna nħarsu bajnejn Ġesu biex hu jkun id-dawl fil-mixja tagħna u dan id-dawl tal-fidi ħajjikber dejjem fina sa ma jasal dak il-jum bla tmiem li hu l-istess Kristu ibnek Sidna.